Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija sabiħa il-ġurnata li nibdewa fid-dawl tal-kelma tal-Alla, mhux fid-dawl tax-xemx biss. Għaliex il-kelma ta' Alla hija dik li tagħtina l-kuraġġ li nkunu fidili għal patt li aħna minna mal-mulej permezz tal-mamudija. Għax kull darba niċċelebraw il-Qudiesa aħna nġeddu il-fidi tagħna fi Kristu. U biex niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa narfu ħtijitna u nitolbu maħfra. Int it-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Int il-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudiesa din nofruha għal Marija, Nazzarenu u familja mifsud. Nitolbu. U Alla, int tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li nagħmlu fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-Ġenesi. Adam għaraf lil-martu Eva u din tqalet u wildet lil Kajin għax qalet ksibt bniedem bl-għajnuna tal-mulej. U mbagħad wildet lil ħoħ Abel. Abel kien raj in-naġ u Kajin ħaddim ir-raba'. Ġara wara xi żmien li Kajin għamel offerta mill-frott tal-art lill-mulej. U Abel offra wkollu mill-bikri tal-merħla tiegħu u mill-gras tagħhom. U l-mulej ħares lejn Abel u l-offerta tiegħu. Imma lejn Kajin u lejn l-offerta tiegħu ma ħaresx. U Kajin għalhekk saħan sewwa u wiċċu tqarras. U l-mulej qal lil Kajin: għala sħant u għala d-dast rasek. Jaqgħu mhux minnu dak li jekk tagħmel it-tajjeb terfa' rasek. Imma jekk ma tagħmilx it-tajjeb, id-dnub bħal xitan jissajja wara biebek. U hu xewqan għalik, imma inti tista' trażnu. U Kajin qal lil ħoħ Abel: ħammorru fir-raba'. U kif kienu fir-raba' Kajin għamal ħoħ Abel u qatlu. U l-mulej qal lil Kajin: fejn uħuk Abel? U hu wieġbu: ma nafx. Jaqgħu jien qassis taħija. U l-mulej wieġbu: x'għamilt? Leħen id-dem ta' ħuk qiegħed jgħajjat li mill-art. U issa misħut int mill-art li fetħet f'omma u laqat id-dem ta' ħuk minn idejk. Meta int taħdem l-art ma tagħtikx aktar ġida. Int tibqa' tiġġerra maħrub lemm u lawn fl-art. U Kajin qal lill-mulej: il-kastik tiegħi kbir wisq biex nerfgħu. Ara, int keċċejtni llum minn wiċċ l-art u jkolli ninħeba minn quddiem wiċċek. U nibqa' niġġerra maħrub lemm u lawn fuq l-art. U kull min isibni joqtolni. U l-mulej wieġbu: mhux hekk. Kull min joqtol il-Kajin iħallas 7 darbiet. U l-mulej għamel sinjal fuq Kajin biex kull min isibu ma joqtlux. U Adam għaraf lil martu u wildet tifel
u semmietu Set. Għax qalet, għax Alla tani nisel ieħor flok Abel li qatlu Kajin. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għati lill-Alla sagrifiċċju tarat il-ħajr. Għati lill-Alla sagrifiċċju tarat il-ħajr. Alla, il-mulej Alla, tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla x-xemx sa fejn tinżel. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Għati lill-Alla sagrifiċċju tarat il-ħajr. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara kdarek. Għati lill-Alla sagrifiċċju tarat il-ħajr. Kontra ħuk toqgħod paċpaċ, kontra bin ommok tqasqas. Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu inqiegħed quddiemek. Għati lill-Alla sagrifiċċju tarat il-ħajr. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, Alleluja. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien ġew il-Fariżej u bdew iħaqquha ma' Ġesu u biex iġarbuh talbuh sinjal mis-sema. U tniet nedida fih innifsu u qal: għalfejn irrid sinjal dan in-nisel? Tassew ngħidilkom, ebda sinjal ma jingħatalu dan in-nisel. U telaqhom reġa' lura fuq id-dajsa u mar ix-xatt ieħor. Il-kelma tal-mulej. Il-Fariżej m'emmnu f'Ġesu, imma ridu sinjal minn għandu. U fil-Vanġelu jidher li Ġesu kien daqsxejn f'qiebes magħhom, ma jridx itihom sinjal. Għaliex? Għaliex hija verità illi hija l-fidi li tarrafna u nistgħu nifhmu is-sinjali ta' Alla, għax is-sinjali u l-mirakoli mingħajr fidi ma nistgħux narfu li Alla qed ikellemna. U skont il-Vanġeli ta' San Mattew, anke San Luqa, f'dan ir-rakkont jgħid dan in-nisel huwa adulteru, jiġifieri infidil, jiġifieri ma żamx il-patt li Alla għamel miegħu meta għażlu bħala il-poplu għażiż għalih. U baqgħu anke sal-milġa ta' Ġesu ma kienux jemmnu verament f'Alla. Anke jekk kienu qegħdin jagħmlu josservaw ċerti liġijiet, kif spiss il-profeti kienu iċanfruhom għax kien jgħid dan il-poplu iqimni biss bil-fom imma qalbu hija mbeda minni, jgħid il-mulej. Allura il-Vanġeli oħrajn jgħidu missa jingħatalkom sinjal iktar ċar minn dak ta' Ġona. Dik l-istorja ta' Ġona naħseb tafuha, meta dan il-profeta kien imsejja biex imur jikkonverti, jippritka il-konversjoni f'Ninive u dan ma ċċettax. U sejjer jaħrab minn dik il-belt ta' Ninive, mar fuq dajsa u era jettefawh mid-dajsa u belet u belena
u wara 3 ijiem ta' fejtu fuq xtajta. U Ġesu ġab dan is-sinjal biex jgħid: mhux se jingħatalkom lilkom poplu talla sinjal aqwa minn dan li rid jgħid illi Ġesu se jkun il-Messija maqtul imma jixoxta wara 3 ijiem. U għaliex xejtek Ġesu? Għaliex is-sinjal kbir li ta' Alla huwa li sar bniedem bħalna. Imma jekk m'għandniex fidi f'Ġesu Kristu li għamil l-wiet li rebaħ il-mewt, rebaħ id-dnub, ma nistgħux ninterpretaw ebda sinjal talla. Issa forsi għalina hawnhekk preżenti dan forsi ma jgħodx. Għax qegħdin hawnhekk jew nisimgħu il-quddiesa permezz tal-mezzi soċjali ifisser li nixtiequ insaħħu il-fidi tagħna f'Ġesu. Għax Ġesu bid-dawl tiegħu b'mod konkret bil-kelma tiegħu jenna narfu s-sinjali talla bħala sinjali ta' mħabba. Huma x'inhuma. Nagħmlu eżempju sempliċi. Tkun f'sitwazzjoni diffiċli, forsi ta' dwejja, forsi li tħawdek. Jekk għandek ftit fidi, f'dik id-disgrazzja u f'dik l-istat, f'dik is-sitwazzjoni, il-Mulej jagħtik l-opportunità li tara l-imħabba tiegħu. U jekk taċċetta dik l-imħabba tiegħu anke permezz ta' dak is-sinjal, aħna nkunu ħenjin. Il-bieraħ minn kien l-quddiesa smajna jgħid ħenjin il-foqra. Dawk li huma liberi minn kull kondizzjoni umana, minn dik ir-reba tal-ġid materjali li tellifna l-fidi. Għalhekk Ġesu lil dawn ma reċitihom ebda sinjal għax ma kellhomx fidi. Allura ejjew eżesbieħ illi ninterpretaw il-ħajja tagħna f'kull sitwazzjoni li jkollna bid-dawl tal-imħabba ta' Alla. U jekk aħna nkunu fidili għall-Alla, għall-imħabba tiegħu, aħna narfu kull sinjal bħala sinjal ta' mħabba. Anke meta ma nifhmuhx, anke meta tgħix dik is-sitwazzjoni mod diffiċli ħafna għax ċerti sitwazzjonijiet umani l-ewwel nett diffiċli li tarafhom bħala sinjal ta' mħabba. U iktar li taċċettawhom. Imma bil-fidi kollox huwa possibbli. Għalhekk il-quddiesa ta' kuljum tenna biex ngħidu lill-Mulej saħħaħ fina il-fidi u t-tama fik. Għaliex bil-fidi u bit-tama aħna nistgħu ngħixu dik l-istorja ta' mħabba li Alla qed joffrilna matul ħajjitna. Ejjew nitolbu l-Ispirtu tal-Mulej isaħħaħna biex nibqgħu fidili għal dak il-patt li Alla għamel magħna meta wellidna bħala wlidu fil-Magħmudija. Għaliex kull darba niċċelebraw il-quddiesa aħna nistqarru il-fidi fi Kristu xost li huwa t-treq lejn il-missier li hija l-verità fuq fil-ħajja tagħna u huwa il-qawmen it-tiġdid tal-ħajja tagħna. Inħallu il-Mulej ikellemna biex naċċettawh bħala il-Messija tagħna. Ħuti, il-qawmen tal-Mulej Ġesu mill-imwiet huwa l-ikbar sinjal tal-fidi tagħna. Fiduċja kbira f'Alla irresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ntennulu. Fik Mulej it-tama tagħna, fik Mulej sabiex il-Knisja imsaħħa mill-imħabba timxi wara Kristu fit-triq tal-faqar u tal-umiltà nitolbu. Sabiex is-setana tad-dinja ma jirrikorru qatt għal-vjolenza, għal-gwerrer, għad-disprezz tad-dinjità umana, imma jiskopru fl-imħabba l-unika possibilità li jgħixu fis-sliem mal-oħrajn
nitolbu. Sabiex dawk fostna li għaddejjin minn kull xorta ta' tbatija ikunu sinjal ta' Kristu msallab li għadu jibati fihom u jibqa' jsalva id-dinja bit-tbatija tagħhom nitolbu. Sabiex aħna naħarbu kull forma ta' superstizzjoni u nemnu biss fi Kristu li miet u xosta għalina nitolbu. Għal dak kollha li jitolbuna nitolbu għalihom bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu biex id-dawl tal-imħabba talla tasal fil-qalb ta' kull wieħed u fl-emil ta' kull wieħed nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, lasciamoci guidare dell'amore di Dio che attraverso la sua parola possa guidarci alla salvezza, in modo particolare per vivere nell'amore fraterno, perché il prossimo è un segno di Dio per noi. Preghiamo, nitolbu. Fik it-tama il-res u kol it-tal personali tana. U Alla tista' kollox, int u rejtna l-qawwa tiegħek fid-djufija tas-salib li bih salvajt id-dinja. Saħħaħna fin-nuqqas ta' ħila sabiex inkunu nistgħu nagħtu xhieda għalik bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissejjeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġedidna u li ġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rida tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħajr bi Kristu Sidna, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li int battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha inxandru glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Imbierek minn ġej fissem il-mulej u sanna fil-oli tasmawek. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ jibgħati ħal ħobs rat il-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-karċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-karċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jixxerret għalikom wal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mewt. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karċi tal-salvazzjoni u rodurek ħajr għax oġbuk til-għana għawn u dimek biex naħduk u mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna b'nisewijiet li jinna nifdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u għettaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'Marija Nazzarenu u l-mejtin tal-familja mifsud li joġbok issejħilhom għal għandek minn did-dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk verament nemnu li Alla batinna lill-Ibnu biex isalvana, nemnu wkoll li s-sinjali li jagħtina Alla f'ħajjitna huma sinjali ta' mħabba. Nitolbu allura kif għallimna hu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jidha fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda ħrisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslem u laqda li intrid fija, int li teħx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla ma tkunx id-dinja. Iżda fit-tjieba tiegħek tkun Marija fejqan u ħarsien tagħha. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li naħkid nobet ta' dinja. ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier libenu l-Spiritu Santu. Nitolbu, tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema f'din l-Ewkaristija. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba flimkien il-Madonna ta' Pinu biex tenna narfu l-preżenza ta' Alla bis-sinjali li għatina li huma sinjali dejjem ta' mħabba biex bħala nkunu hawnjen il-qaddejja tal-mulej. Nitolbu flimkien u ngħidu slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirke inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met imbir, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija li dħalt fid-dinja mingħajr tema, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna